Intervent daqsxejn komplikat u kien daqsxejn twil, operazzjoni li żamet għaddejja kważi 10 sigħat u ftit il fuq minna, però operazzjoni rnexxiet, jiena kelli tumur, nirringrazzja l-bambin li kien tumur benign, ma kienx malignant, ma kienx kankrus, però kellu jiena fuq. Kien komplikata li ġda l-imbirek tumur kien imwaħħal man-nerv ta' wiċċi, allura biex taqla tumur sfortunatament kellhom jaqalaw biċċa min-nerv ta' wiċċi. Però issa jibda l-proċess tal-irkupru. Konsegwenza biex neħki dan it-tumur u neħkih minn fuq id-nerv, kellhom jaqalaw biċċa minn nerv ta' wiċċi, però l-lum ġurnata ovvjament tara il-professjoni medika kif taħdem, għalaw biċċa minn nerv ta' saqajja u għaħluq tal-graf biex jgħin in-nerv tal-wiċċ jerġa' jinbena. Temporanjament sakemm dan il-proċess li jerġa' jikber mill-ġdid in-nerv tal-wiċċ, sfortunatament għandi daqsxejn ta' paraliżi fuq nofs wiċċi, però dan huwa biss temporanju tal-għajdi. Jiġifieri f'temp ta' ftit xhur wiċċi jerġa' jinistema jerġa' jkun għalli kien. Però għalissa nidher jisni Sylvester Stallone jew Rocky Balboa. Jiġifieri nitkellem f'nofs ħalqi mhux miftuħ kompletament u forsi ninstema' bħalu wkoll. Litta ma jkollu suċċess daqsu però. Ma naqtawx qalbna nħarsu l-qudiem, din hija xi ħaġa temporanja u tgħaddi wkoll, jiġifieri jekk Alla jrid.